L-iskema Green Your Building ġiet estiża l xahar ieħor wara talba mir-residenti. Din l-iskema mmexxija mill-awtorità tal-ippjanar qed tagħti l-flus lis-sidien ta' djar privati li jixtiequ jinstallaw ġonna vertikali mal-faċċata jew ħitan tar-residenza tagħhom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia li qal kif l-infrastruttura ħadra toffri ta' benefiċċji għall-ambjent u tnaqqas l-effetti ħżiena. Nitolbu l-familji jkomplu jersqu lejna biex bekk aħna ikonna il-possibilità illi fost il-proġett li din nagħmlu biex nimitigaw l-urbanizzazzjoni il-familji stess jenuna inħadru pajjiżna. Iċ-ċermen tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Martin Saliba qal kif sal-lum irċivew 90 sottomissjoni li għoddu għal 750,000 euro. Mela jidher li kien hemm rispons qawwi għall-iskema, in-nies fehmu ħafna l-importanza tagħha l-iskema, fehmu l-għanijiet tal-iskema, tant li kuljum kont qed nirċievu għexieren kbar ta' emails u telefonati jistaqsu għall-informazzjoni. L-iskema tiswa 2 miljun euro u se tkopri wkoll xogħlijiet marbuta mal-installazzjoni, il-kiri tat-tagħmir u manutenzjoni għal 5 snin fost l-oħrajn. L-iskema se tagħlaq il-ġimgħa 7 ta' Mejju 2021.